F'dakinhar li se jalaq 16-il sena, Ramiro Mallija se jimxi minn Manuel Island sa San Ġiljan bilan li jinġabru fondi għal Fondazzjoni Karl Vella li fija jsibu wens raba ta' persuni li jimerdu bil-marda tal-kanċer. Ta' 2 xhur Ramiro qabditu l-marda tal-lukemja. B'xorti tajba huwa fiq minna meta kellu 6 snin u saħansitra llum il-ġurnata japprezza iktar il-ħajja. Meta fiqt minna ovvjament tala f'ħajti kibilli l-kuraġġ u mbagħad rrid nagħmel kuraġġ il ħadd ieħor. U affettwatni f'ħafna affarijiet. Ġejt iktar kuraġġuż u iktar b'saħħti, iktar inħares li sabiħ tal-ħajja. Waħda mill-esperjenzi li jiftakar kienet dik li wasal f'punt fejn waqt li kien għaddej bil-kura kellu jqaxxar xaru. Bħala turija ta' appoġġ u sosten xi qraba tiegħu qaxxru xarhom ukoll. U waqt li kien għaddej minn dan kollu, Ramiro kien konxju li l-attenzjoni tal-ġenituri tiegħu kienet kollha fuqu, ħutu jispiċċaw jgħixu mal-qraba tagħhom. Il-familja kienu dejjem hemm għalija, minn qalbi ngħidilhom grazzi ovvjament. Mbagħad kelli l-ħuti dejjem manna nizzijiet u fis-sens tħossa ħuta kibqgħu. Kien għalhekk li l-mixja saret brisq il-Fondazzjoni Karl Vella li tgħin l-tfal familji maħkuma mill-mart. Il-fondi li se jinġabru dis-sena se jmorru għall-istess fondazzjoni. Il-mixja se ssir nhar is-27 ta' Diċembru u tibda fl-10 ta' filgħodu minn Manuel Island. Tibqa' sejra sal-bajja ta' San George fejn hemmhekk min irid jaqbes il-baħar. B'daħka fuq fommu, Ramiro spjega magħna li l-idea tal-mixja u l-qabża fil-baħar bdiet minn ċajta bejnu u missieru. Konti qed niċċajta ma' missieri li mmorru naqbżu il-baħar fil-birthday u qalli mela ma tarax u għetlu min jaf kieku għodna f'dak il-passat li konna qabel. Għetlu xi tħossu. U ktibt post Facebook jiena li ħanagħmel mixja waħdi u bdew jiktbu li ħafna comments in-nies. Allura iktar ma bdew jiktbu li iktar bdejt nitħayyal li nibda nagħmilha. Ramiro spjega kif l-għażla li l-mixja ssir feluq snienu ġiet mix-xewqa li flok jaqla xi ħaġa u jaqla ħadd ieħor bis-saħħa tiegħu. Filwaqt li fil-mixja tas-sena li għaddiet kien hemm rispons tajjeb, Ramiro qed jittama li dis-sena ikun hemm ferm iktar. Dan sabiex jinferex aktar l-għarfien filwaqt li jinġabru wkoll iktar fondi. Nistenna oħra għax bħalma jgħidu iktar ma tagħmel iktar il-kelma tiġri. Sena l-oħra kien hemm 50 ruħ u ġbarna kważi 900 euro, grazzi għall-iskola tiegħi wkoll, ġab kważi 300 euro mill-iskola.